Ma taqta xejn il-kritika lejn il-liġijiet tal-ippjanar li qed jimbotta Roberta Bela. Kritika li ġejja minn kull sfera tas-soċjetà, inkluż fuq aspetti legali. Le, sfortunatament, ma assolutament ma nistawx ngħidu li dawn ħajġibu ċertezza legali. Anzi, saħansitra ħajqirdu kull forma ta' ċertezza legali. Din kienet ir-reazzjoni tal-avukatu attivista Claire Bonello għall abbozzi tal-ippjanar li nida l-gvern laburista tant li saħansitra deskrivitom bħala bomba atomika. F'intervista mal-Malta Today esprimiet il-frustrazzjoni tagħha għal din il-manuvra fejn insistiet li tali abbozzi jibatu lil Malta lura għażminijiet feudali. Qalet ukoll li permezz ta' dawn il-liġijiet il-bord tal-ippjanar meta jieħu deċiżjonijiet se jkun jista' jiddevja mill-policies u jekk jiddevja mir-regoli allura ma jkunux policies applikabbli. Għax inti għaliex qed tagħmel liġi jekk qed tagħti poter lill-awtorità biex tiddevja mill-liġi. L-avukat Claire Bonello rreferit għal dawn l-abbozzi bħala frammentati u fl-istess waqt kritikat in-nuqqas ta' konsultazzjoni min-naħa tal-gvern. Hija qalet li kliem il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg meta stqar li l-konsultazzjoni se twaqqal għal spekulazzjoni tal-prezzijiet tal-proprjetà mhuwa xejn għajr ċajta. Bl-oppost tal dak li suġġerixxa l-Prim Ministru li dawn l-abbozzi se jġibu kjarezza, Claire Bonello wissiet li fir-realtà se joħolqu inċertezza legali.